Dejjem sħaqna fuq il-mod li bih Alla jgħix fil-qlub ta' dawk li jgħixu fil-grazzja tiegħu. Il-preżenza ta' Alla tgħix fil-familji b'saħħithom u ta' vera, bl-inkwiet u bil-mewġ qalil li jiltaqgħu magħhom imma wkoll bil-ferħ u t-tama. Il-ħajja fil-familja tagħmilha diffiċli għalina li ngħidu kelma boħra jew nuru wiġġ ieħor, ma nistgħux nieħbew wara maskra. Jekk din il-verità tkun ispirata mill-imħabba, allura l-Mulej jgħix ġovina bil-ferħ u l-paċi tiegħu. Il-qdusija tal-imħabba tal-familja hija msejsa fuq qatt kbir ta' ġesti żgħar imma sinċiri. Alla jgħix f'dik il-varjetà ta' rigali u laqat li jsostnu l-komunità. Dan li ftehim iqarreb flimkien l-umanità u d-divinità għaliex mimlija bl-imħabba tal-Alla. Fl-aħħar nett, l-ispiritwalità ta' żwieġ hija l-ispiritwalità tas-siġill li fih tgħix l-imħabba divina. Il-Papa f'kapitlu 9, interessanti li jħalliha l-aħħar biex propju jisu jagħlaq kollox bih, jagħtina din ir-riflessjoni li tfakkarna xejn ġdid, nafuha imma ġej ninsewha. Illi f'dak kollu li nagħmlu fil-ħajja ta' żwieġ u l-familja hemm l-ispirtu ta' Alla. Huwa spiritwali. U dan hu punt interessanti ħafna. Meta l-Papa qed jitkellem fuq l-ispiritwalità ta' żwieġ, mhuwiex jitkellem fuq kemm immorru qudies, fuq kemm qed nitolbu rużarju, fuq kemm wieħed imur għal kubteħ jitlob. Dawk huma importanti bħala għajnuna biex iż-żwieġ ikompli jkun iktar spiritwali u qaddis. Ma l-Papa jagħmilha ċara u hawnhekk jibna ħafna fuq it-tagħlim tal-Papa Ġwanni Pawlu II għax kien jenfasizza ħafna dal-punt. Illi min qed jgħix il-ħajja tal-familja huwa tiġà spiritwali qiegħed tiġà jgħix il-qdusija fl-azzjonijiet li jagħmel fil-familja stess, l-azzjonijiet ta' mħabba, dak kollu li jagħmel bil-paċenzja, dak kollu li jagħmel bil-ħniena, dak kollu li jagħmel bil-ħlewwa, kull meta joqgħod lura biex jikbru il-membru tal-familja, biex jikber ir-raġel, biex tikber il-mara, biex jikbru l-uliet. Kull darba wieħed jew waħda toqgħod ftit lura jew tagħmel pass anke ġej ta' sagrifiċċju biex iżżur il xi ħadd membru tal-familja li ilha ma tara, kuġin, tiju anzjan, li hija anzjana f'dar tal-anzjan jew forsi tgħix weħda. Papa jgħid, u din għalina konsolazzjoni kbira, kull meta aħna nħobbu fil-familja, kull meta nuru kompassjoni, kull meta nuru attenzjoni, aħna qed inkunu spiritwali. Il-Papa li huwa realista jaf ħafna sitwazzjoni tal-familja jagħlaq dan id-dokument sabiħ b'din it-talba lill-familja ta' Nażaret. Jiena nixtieq nagħlaq ukoll dawn is-sett ta' riflessjonijiet b'ċertu espressjonijiet minnha. Hekk Ġesu, Marija u Ġuseppi, aħna fikom nikkontemplaw iż-sbuħija tal-veru mħabba. Lejkom induru fiduċja. Għamlu li l-familji tagħna jkunu tassew postijiet ta' komunjoni, ta' mħabba u ta' talb. Però għamlu wkoll li l-familji madwar id-dinja ma jibqgħux jesperjenzaw il-vjolenza, il-konflitt, il-firda. U b'mod speċjali għejnuna ħalli fejn hemm il-weġat u l-iskandli insibu tassew il-faraġ u l-fejqan fil-familji tagħna stess. Ġesu, Marija u Ġuseppi, għejnuna nifhmu mill-ġdid iż-sbuħija, il-qdusija u l-kobor tal-familja u kif din għandha post ċentrali fil-pjan ta' Alla. Ġesu, Marija u Ġuseppi isimgħu it-talba tagħna. Amen.